Kull min kien preżenti għal festa ta' San Giuseppe f'Ħalaxa il-ħadd filgħaxija baqa' sorpriż kif in-nar tal-ajru waqaf ħesrem. Wara l-ħarqa tas-sitt filgħaxija li kienet infaħra mid-dilettanti madwar il-pajjiż, ħafna kienu qegħdin jistennew l-ispettaklu tal-ħadd. Iżda l-ħabta tal-10 neqsin kwart ta' filgħaxija il-ħruq tal-mortali waqaf ħesrem u dan minħabba inċident illi seħħ fl-alqa fejn jinħaraq in-nar. Dak il-ħin rċivejna telefonata mill-alqa minn fejn qed isir il-ħruq tan-nar fejn persuna George Farrugia kellu inċident waqt li hu kien qed jaħraq in-nar tal-festa li kien fadal għal dik il-kwarta li kien fadal għall-festa. George Farrugia ta' 47 sena li joqgħod Whitline għadu qed jinżamm l-isptar u kif qal il-President tal-Għaqda Mużikali San Giuseppe qiegħed jifieq mod tajjeb ħafna mill-ġrieħi illi ġarrab waqt dan l-inċident. Meta tkellimna mbagħad mal-paramediċi għalunna li l-konsekwenzi setaw kienu aktar gravi, però illum meta mbagħad rġajna tkellimna magħhom għalunna li George qiegħed f'qagħda stabbli ħafna u qed jirrispondi għall kura li ngħata matul il-lejl. Intant l-Għaqda Mużikali San Giuseppe ħabbret li bturija ta' rispett lejn il-vittma u l-familja tiegħu waqfet immedjatament il-ħruq tan-nar u ġie kkanċellat kemm il-marċ tan-nar illi suppost kellu jsir wara illi tintemm il-purċissjoni kif ukoll ix-xalata illi normalment issir matul il-ġurnata ta' Tnejn.